Il-bidu tal-ġimgħa fisret pass ieħor lejn in-normalità kif il-poplu Malti Wawċi jista' jkol barra fir-ristoranti u fl-snack bars mhux biss għall-5 ta' wara nofsinhar, iżda issa jistgħu jagħmlu dan anke wara l-ħin tax-xogħol. Dan kif issa r-ristoranti u l-snack bars jistgħu jibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl. Madankollu xorta waħda ser jibqgħu fis-seħħ il-miżuri ta' mitigazzjoni li jfisser li d-distanza soċjali ser tkun qed tibqa' attiva u mhux permess li jkun hemm aktar minn 4 persuni fuq mejda la darba mhumiex mill-istess dar. Ta' min wieħed jinnota wkoll li l-barijiet u l-każini ma fetħux f'dan il-jum iżda mistennija jiftħu fis-7 ta' Ġunju bil-miżuri ta' restrizzjonijiet skont l-awtoritajiet tas-saħħa. Fil-waqt li l-pixxini fetħu sal-ħin ta' 8 ta' filgħaxija madankollu mhumiex permissibbli attivitajiet mal-pool għajr l-awm. Tul il-jum ta' tnejn fetħu anke l-gyms b'numri ta' protokolli fosthom illi għalissa mhux se jkunu jistgħu jiġu organizzati klassijiet ta' eżerċizzju fiżiku. Fetħu wkoll iċ-ċentri ta' matul il-jum kif ukoll ta' bidu għal contact sport għal persuni minn 17-il sena u l-fuq. Intant huma 2 il-każi ġodda ta' COVID-19 li pajjiżna rreġistra fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser illi total ta' każi li ġew reġistrati fil-Gżejjer Maltin issa minn meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajjiżna issa żdiedu għal 30,506 fil-waqt li bejn il-ħadd u 2 fortunatament fi 11 il-persuna għal total ta' 30,017. Għal 17 il-jum konsekuttiv Malta ma rreġistrat ebda mewta kawża tal-virus biex bekk fil-waqt li l-vittmi għadhom qed jammontaw għal 417 il-każi attivi naqsu għal 72. Sissa f'pajjiżna ingħataw b'kollox 180,243 tilqima sħiħa.